Nixtieq l-opportunità biex insellem il-ġenituri kollha li għandhom tfal li għandhom il-kondizzjoni tal-awtiżmu. Dalodu kelli l-opportunità niltaqa' personalment mal-familja ta' Jean-Claude u Loredana, kien mument sabiħ ħafna għalina il-koll u apprezzajt id-dedikazzjoni ta' daw il-ġenituri, l-interess tagħhom fit-trobbija ta' wliedhom, anke ta' ċkejkna li ela li hemm bżonn bil-mod il-mod tersaq lejn is-sagramenti li ċċelebrat ma' sħaba id-don tal-Ewkaristija u din hija xi ħaġa li nirrikonoxxu u nifirħu magħha għaliha u ftemna wkoll li niltaqgħu f'mument li jkun konvenjenti għall-familja biex niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien u noffru lilha wkoll l-opportunità li tirċievi bil-mod li huwa l-iżjed konvenjenti għaliha il-ġisem quddiem tal-Mulej Ġesu. Jiena nixtieq ukoll nuri l-apprezzament tiegħi għall-familji kollha Malti li jitħabtu ħafna u jkollhom ħerqa kbira biex uliedhom jirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Din hija sinjal konkret ta' fidi u l-ħerqa tagħhom u l-ħaġġ tagħhom għal din il-ħaġa huwa sinjal ta' faraġġ u ta' kuraġġ kbir għal kull min qiegħed fil-familja ta' Ġesu li hija l-Knisja.